Tnedit issejħa l-interess għall-akademiċi u kumpaniji biex joħorġu b'soluzzjonijiet diġitali għall-maniġjar ta' trasport. Individwi akademiċi jistgħu jibbenefikaw sa 20,000 euro għal kull proġett. Fost is-soluzzjonijiet li jistgħu joħorġu bihom soluzzjonijiet intelligenti għal parkeġġ, skemi ta' mobilità sostenibbli, inkluż carpooling, svilupp ta' apps u pjattaforma diġitali biex jintegraw mezzi ta' trasport differenti, teknoloġija sikurtà fit-toroq u soluzzjonijiet għal konnettività aħjar. Min barra l-finanzjament il-proġetti l-beneficjarji se jirċievu mentoring, aċċess għal data u infrastruttura u opportunità biex jittestjaw s-soluzzjonijiet tagħhom f'ambjent reali. Din is-sejħa tħabbret fi żjara fil-faċilitajiet ta' World Pro Racing fejn qed jintużaw renders ta' postijiet u turuq Maltin fuq simulators avvanzati. Din it-teknoloġija għandha applikazzjonijiet għal diversi bħal skopijiet edukattivi u ta' taħriġ u għal promozzjoni ta' sewqan aktar sigur. Il-kap eżekuttiv ta' Transport Malta Kurt Farrugia fisser din l-espressjoni t-interess bħala opportunità biex jiġu attirati l-aqwa mħuħ teknoloġiċi fil-pajjiż. Il-ħsieb huwa li kull min għandu idea kif jista' jgħin fis-sitwazzjoni tal-maniġjar ta' trasport fil-pajjiż, kemm jekk traffiku, kemm jekk last mile delivery, jew inkella anke apps, jew inkella data driven solutions għal sitwazzjoni fit-toroq tagħna, jimxi l-qudiem japplika għal dan il-fond li ħankun qed nallokaw. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li din l-inizjattiva tifforma parti mill-inizjattiva Reshaping Our Mobility. Il-Ministru Bonnet qal li għalhekk imiżur oħra mwettqa minn dak il-pjan u appella li individwi, kumpaniji u akademiċi li għandhom idejat innovattivi biex jipproponu soluzzjonijiet diġitali għall maniġjar ta' trasport. Il-proposti se jintlaqgħu sal-aħħar ta' Settembru 2025.